Ministru ieħor fil-kabinett ta' Robert Abela li ma kellu ebda kliem ta' kundanna. Ministru illi farfar fuq l-awtorità tal-ippjanar meta mistoqsi dwar il-proġett kontroversjali ta' blokka appartamenti bis-switi Tempji tal-Ġgantija, proġett li ġie kkundannat minn kulħadd. Ftit tal-jimilu 3 NGOs Awċin, Din l-Art Ħelwa, Għawdex, Wirt Għawdex u Għawdix appellaw lill-bord tal-ippjanar sabiex jirrevoka l-permess għal dan il-bini inqas minn 200 metru bogħod mit-tempji megalitiċi tal-Ġgantija. Fitra mibawta bl-avukat minn dawn it-3 NGOs huma saħqu l-awtorità tal-ippjanar ġiet żvijata għal kollox dwar jekk is-sit jaqax fil-buffer zone tal-UNESCO jew le. Matul il-jum tal-Erba' Net News saqsa lill-Ministru Clayton Bartolo jekk jaqbilx ma' dan il-proġett li ġie kundannat minn kulħadd, proġett li huwa ta' teddida fuq il-wirt dinji li għandna bħala nazzjon. Iżda Clayton Bartolo immedjatament farfar kollox fuq l-awtorità tal-ippjanar fil-waqt li fl-ebda mument ma kundanna dan il-proġett. Il-Tempji tal-Ġgantija huwa sit li iżuru ħafna turisti matul is-sena, imma taqbel miegħu dal-proġett ta' appartamenti bis-switi Tempji ta' wirt dinji. Diġà ġibtek din mhix kwistjoni ta' opinjoni, din hija kwistjoni ta' policies u ta' assessments li jkunu qegħdin isiru li rridu naraw li jsiru sewwa u mbagħad wieħed jimxi skont dawk il-policies. Mal-mument li dan il-permess kontroversjali ħareġ fil-pubbliku spiċċa domina l-aħbarijiet hekk kif bosta qalu dan il-proġett huwa ta' tittida kbira għal dawn it-tempji megalitiċi li jżuruhom ħafna turisti matul is-sena kollha. Dan apparti li xarejn ilu meta ħareġ dan il-permess, il-UNESCO talbet Heritage Impact Assessment bil-Kunsilli Lokali Awċin ukoll ikkundannaw dan il-permess bil-qawwa kollha.